Ir-roundabout ta' Santa Luċija se twassal għal qerda ta' medda eżistenti ta' siġar u telf ta' art agrikola. Dan biex jitwessaw it-toroq iżda jeskludu bicycle lanes u bankini. Dan intqal fis-sqarrija maħruġa minn flimkien għall-ambjent aħjar b'reazzjoni għall-approvazzjoni tal-proġett tal-mini ta' Santa Luċija. L-insostenibilità ta' din id-deċiżjoni hija approvata permezz tal-Istrateġija Nazzjonali tat-Trasport 2050 maħruġa minn Transport Malta stess. Din tgħid li t-tendenzi ta' żieda fl-ammont ta' karozzi u l-inkapaċità tal-provvista li tkompli tissodisfa t-talbiet tal-ivvjaġġar qed tirriżulta f'livelli dejjem akbar ta' konġestjoni insostenibbli. L-awtoritajiet qed jieħdu deċiżjonijiet b'nuqqas ta' rispett totali għall pjanijiet. F'Awwissu l-ERA kienet sostniet li l-impatti ambjentali mill-iżvilupp x'aktarx ma jkunux sinifikanti u għalhekk tirrakkomanda li l-valutazzjoni tal-ambjent ambjentali mhix meħtieġa. Flimkien għall-ambjent aħjar qalet li l-istituzzjonijiet tagħna qed jonqsu billi sempliċement jinkoraġġixxu aktar użu tal-karozzi u jpoġġu l-piż inevitabbli tal-konġezzjoni fit-toroq fuq il-ġenerazzjonijiet futuri.